Il-qorti ddikjarat li hemm biżżejjed provi prima facie biex Mario De Giorgio ta' 65 sena li joqgħod il-Marsa jgħaddi ġuri fuq akkużi ta' ħasil ta' flus, rikat u akkużi oħra. Fis-seduta tal-erba kompla jixed Melvin Tewma li kien ingħata l-proklama biex jixed fil-każ tal-til ta' Daphne Caruana Galizia. U qal li ta' eluf ta' flus kontanti lil Mario De Giorgio biex jagħtihom lis-sieħba ta' Giorgia magħruf bħala ċ-Ċiniż, wieħed mill-akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fil-qorti Tewma xehed li Mario De Giorgio kien jitolbu 5,000 euro kull darba biex jagħtihom lil-Anka Adelina Pop. U qal li din ġrat aktar minn darba. Mistoqsija li xamel dan, Tewma wieġeb li nħassu maqbutu beżaq li jiġi tradut. Xed ukoll Derin De Bono magħruf bħala Topo illi nbagħat 10 snin u nofs ħabs wara li wieġeb li kien involut fl-attentat ta' serqa mill-kwartieri ġenerali tal-Bank HSBC f'Ħal-Qormi fl-2010. Mistoqsi dwar Mario De Giorgio De Bono qal li jafu peress li t-tnejn kienu mill-Marsa. Huwa konferma wkoll li Tewma kien ħabib tiegħu, iżda ma setax jiftakar jekk Tewma kienx ikkuntattjah dwar xi ħaġa brabta mal-akkużat. Il-qorti ddikjarat li hemm biżżejjed provi prima facie biex De Giorgio jgħaddi ġuri fuq dawn l-akkużi u tagħtu l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 15,000 euro u garanzija personali ta' 25,000 euro. Il-qorti ordnat li raġel akkużat b'involviment f'ċirku transkonfinali ta' droga jinżamm taħt kustodja sakemm jintbagħat lura lejn l-Italja, il-pajjiż li ħariġlu mandat ta' arrest. Il-każ huwa ta' John Spiteri li għandu 56 sena li huwa mill-Qrendi. Huwa kien arrestat u mressaq il-qorti xarejn ilu wara li nħareġ mandat ta' arrest Ewropew kontrih mill-awtoritajiet Taljani. Kien waqt rejd blisem Operation La Vallette li t-Taljani arrestaw 16 persuna fosthom Spiteri wara sejba ta' aktar minn 400 kg droga. Iżda lejn l-aħħar ta' Ġunju wara l-arrest tiegħu, il-qorti tal-Maġistrati kienet ordnat sabiex Spiteri jinħeles għaliex qateta illi l-proċedura għat-talba tal-estradizzjoni tiegħu ma kienx saret skont il-liġi. Madankollu din id-deċiżjoni kienet segwita minn appell min-naħa tal-Avukat Ġenerali. Issa, id-deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell Kriminali fil-konfront ta' Spiteri tfisser li tħassret id-deċiżjoni tal-Qorti tal-Maġistrati u Spiteri ser jiġi estradit lejn l-Italja. Raġel ta' 33 sena mill-Ġorġja baqa' jinżamm arrestat wara li ġie akkużat b'żewġ serqiet li seħħew fil-15 ta' Awwissu minn appartamenti fil-Mosta. L-allegat ħallieli li weġġa lilu nnifsu waqt li kien qiegħed jaħrab mill-pulizija wieġeb li mhux ħati għall-akkużi tas-serq aggravat u ġimixli wkoll li kellu fil-possess tiegħu oġġetti misruqa. Il-prosekuzzjoni qalet li l-akkużat qabeż oli ta' sular biex jaħrab mill-pulizija waqt li dawn kienu qed jippruvaw jarrestawh. Ir-raġel li daħal fl-awla jitsabbab ħareġ mill-isptar it-tlieta.